Il-kandidat għal kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Borg iddikjara dak li ilu jgħid il-Partit Nazzjonalista li fuq is-sussidju fuq l-enerġija hemm limitu. Din l-għajnuna fuq l-enerġija li żammet il-kontijiet tad-dawl stabbli hija investiment mill-Gvern fil-familji u n-negozji. Iżda fuq programm li ġie mxandar fuq l-Istazzjon Nazzjonali, Elix Borg qal li s-sussidju huwa xi ħaġa short-lived u saqsa kemm nistgħu nibqgħu ninvestu l-miljuni. Jiġifieri s-sussidju l-Gvern qed joħroġ miljuni fis-sena, però hija short-lived. Ġifieri kemm ħanibqgħu noħorġu miljuni. Borg żied jgħid li hemm limitu kemm tista' tagħti sussidju li anke ħares eluf ta' impjiegi kif postijiet tax-xogħol u negozji baqgħu għaddejjin bl-għajnuna li tal-Gvern fl-enerġija. Iżda Elix Borg tenna li hemm limitu kemm tista' tgħin. Naf li hemm xi darba limit sakemm tista' tibqa' tagħti miljuni. Id-dikjarazzjonijiet ta' Elix Borg jidwu dak li kien qal dejjem Bernard Grech. Li tibqa' tissussidja l-enerġija żgur li mhijiex l-aktar għażla sostenibbli.